ħadni ċkejken meta smajt bil-kelma Malta ta' tifel li kont ma stajtx nifhem it-tifsir u issa li kbirt nistqarlik li missieri għadu jitwi fil-widnejn ma kienx għal xejn illum li jien indipendenti inħares lejn futur mod konfidenti dal-passaġġ li hemm qudiemi ħallewh missieri u oħrajn dal-passaġġ kien fih ostakli ta' tifrik u anke tajn kull kulur illum bil-fjuri li tant bunuri u mażraw illum inburi u miexi fuq dal-passaġġ ta' din l-art. Kull fejn immur meta nisma' l-kelma Malta emozzjoni jitbar inħoss unġor f'din il-qalb għallu li disgur les li nkun ta' vuċi soda flimkien ngħixu llum il-ġejjen mimli kollu l-wien illum li jien indipendenti inħares lejn futur mod konfidenti dal-passaġġ li hemm qudiemi ħallewh missieri u oħrajn dal-passaġġ kien fih ostakli ta' tifrik u anke tajn kull kulur illum bil-fjuri li tant bunuri u mażraw illum jingburi u miexi fuq dal-passaġġ ta' din l-art bi-storja li bħala m'hemmx tirrenja b'qawwa bħal dik tax-xemx art welidna renjanti bi-storja umana jgħaddi żmien imma xorta tibqa' sovrana dal-passaġġ li hemm qudiemi ħallewh missieri u oħrajn dal-passaġġ kien fih ostakli ta' tifrik u anke tajn kull kulur illum bil-fjuri li tant bunuri u mażraw